Il-laqa li kellha ssir bejn il-membri tal-MCSD u l-Prim Ministru l-ġimgħa wara nofsinhar spiċċat ħasret bla ebda raġuni. Dan ifisser li finqas minn xahar il-membri tal-MCSD iltaqgħu darbtejn mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, iżda l-Prim Ministru bħal donnu saba diffiċli jsib ħin għal korpi kostitwiti f'dan il-mument tant delikat. Fis-qarrija li UHM spjegati il-ġimgħa kellu jitlaqqa l-MCESD b'urġenza fil-Berġa ta' Kastilja fl-4 ta' wara nofsinhar. Rappreżentanti mill-UHM Voice of the Workers, mill-General Workers Union u mill-Kamra tal-SMI stennew fir-reception ta' Kastilja qabel ma suppost kellhom jitilgħu għall-laqa. Iżda ftit qabel ma kellha tibda, dawk li kienu preżenti kienu informati miċ-chairman li l-laqa tħassret. Il-UHM qalet li wara din il-mossa il-Union daħlula ħafna dubji li kienu espressi mill-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella f'kummenti fuq Net FM iktar kmieni wara nofsinhar. Net News informati li eżatt wara l-UHM kixfet dawn il-manuvri min-naħa tal-Gvern, il-Unions reġgħu issejħu f'Kastilja. Fil-fatt tal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija, uffiċjali tal-MAM tal-istess UHM, tal-General Workers Union u tal-MUT intlemħu deħlin Kastilja.